Thomas De Martino, il-President ta' Team Start PN li hija l-fera taż-żgħażagħ nazzjonalisti favur il-kap Adrian Delija fetaħ attakka ħraġ fuq il-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Huwa qal li 4 min-nies ħatfu il-partit. F'intervista mal-Gazzetta llum De Martino qal li l-vot ta' 17 persuna ma jistax jiġib null il-vot ta' tesserati. Dan b'referenza għad-deċiżjoni tal-grupp parlamentari li jisfiduċja lill-kap tiegħu stess u staqsa kif jista' l-Partit Nazzjonalista jippritka d-demokrazija meta 17 il-vot iġib null il-vot tal-eluf tat-tesserati. Staqsa wkoll kif jekk jiġi elett kap nazzjonalista li wkoll ma jogħġobx lill-membri parlamentari se jibqa' jiġi elett kap ieħor wara ieħor sakemm jinstab wieħed favorevoli. F'attakk dirett lejn il-fazzjoni Busuttil, De Martino sostna li dawn is-17 ir-ruħ ilhom żmien twil fil-partit u li wasal iż-żmien li l-partit jiġġedded. Qal li dan it-tiġdid qed jiġi mxekkel minn 4 min-nies li jaħsbu li għandhom xied speċjali fuq il-partit. F'bott oħra lejn il-fazzjoni Busuttil, De Martino li jintuża minn ta' Delija biex jattakka semma li Adrian Delija għazza l-aħħar 3 snin jipprova jmexxi waqt li jingħata l-gambetti. F'bott oħra lejn il-fazzjoni Busuttil. Gambetta wara l-oħra fit-tellieqa u neħħu kax tlift flok inneħħu lil min qed jagħmel il-gambetti. Insista De Martino fil-waqt li tenna li Delija qatt ma tħalla jaħdem. Rridu jħajruh mill-bidunet minn qabel ma sar kap, daqqa minħabba problemi familjari, daqqa għax ħareġ sondaġġ, daqqa għax tlifna l-elezzjoni u issa sibna skuż oħra. Għal dan De Martino. Mallum De Martino attakka bl-ikraħ ukoll il-fera l-oħra taż-żgħażagħ, l-MZPN li hija parti integrali mill-fazzjoni Busuttil. Fakkar kif l-istqarrija tal-MZPN li talbet ar-riżenja ta' Delija ma kienx ġiet approvata mill-eżekuttiv tal-istess fera taż-żgħażagħ. Fi kliem De Martino huwa ironiku l-istqarrija li tippritka fuq id-demokrazija hija minnha nfisha antidemokratika.